President Barack Obama li kien ilu fil-White House għal dawn l-aħħar 8 snin, iħalli legat li għamel dak li wet lill-poplu mhux l-ewwel darba li tela manka t-tieni darba. Il-mandat tiegħu illi l-ewwel qed jiffoka fuq policies domestiċi. U rnexxielu jagħmilhom fis-sens li jiffoka għaw min jikkritika li jiffoka żejjed fuq id-domestic policy tal-Istati Uniti. Imma hekk wiet u hekk għamel. U wkoll fil-politika barranija tal-Istati Uniti li ma jingaġġax bħalma kien il-President ta' qablu George W. Bush. Biex inkunu aktar ċari, illi speċjalment fejn kienu involuti l-aktar żewġ gwerer illi kienu kbar fil-relazzjonijiet internazzjonali minn meta spiċċat il-gwerra birda sew fl-Afganistan kif ukoll fl-Iraq. Il-sentendi kull deċiżjoni li tieħu ħajkun sensiela ta' konsekwenzi. Fil-politika domestika tal-Istati Uniti, Barack Obama rridu niftakru li d-dinja kollha kienet għaddejja minn kriżi finanzjarja u il-fatt li l-Istati Uniti hija l-akbar għandha l-akbar ekonomija fid-dinja, dan irnexxielu jikkalma mhux biss l-ekonomija tal-Istati Uniti imma by extension anka is-swieq internazzjonali. Jiġifieri m'għandi ebda dubju illi l-istorja ħatħares lejn it-track record lejn il-legat ta' Barack Obama minn dik il-perspettiva bħala suċċess.